il-koppja Henry u Ines Casolani. Henry għex bejn l-1917 u l-1999 u Ines bejn l-1915 u l-1992. Henry Casolani twilet il-Belt Valletta, iben George u Marija Concetta Nyborg, huwa miet fid-29 ta' Diċembru. Ines Casolani Niva Sallot wildet Bormla, bint Giovanni, Felice u Giuseppina Ni Portelli. Ines mietet fit-13 ta' Lulju. Henry u Ines iżżewġu fit-19 ta' April tas-sena 1944 fil-Knisja ta' Sant'Ugustin il-Belt Valletta. Is-sena ta' wara twildilhom tifla, Cecilia Mary, li baqgħet unika. Meta kibret din wieġbet għas-sejħa ta' ħajja ikkonsagrata u daħlet mas-Sorijiet ta' St. Joseph fl-1964. Henry u Ines kienu żewġ persuni b'karattri kompletament differenti minn xulxin. Iżda kienu ta' fema waħda f'dik li hija fundamentali, jiġifieri fl-unità, fl-imħabba ta' Alla u li jgħixu l-ħajja nisranija flimkien fuq it-tagħlim ta' Kristu u l-eżempju tal-qaddisin. Alla kien dejjem iċ-ċentru ta' ħajjithom. Ħafna stqarrew li l-koppja Casolani kienu inseparabbli. Fil-biċċa l-kbira joħorġu flimkien, jieklu flimkien, jitolbu flimkien u l-Knisja flimkien. Il-familja tagħhom kienet ikkonsagrata lill-qalb ta' Ġessu u l-qalb ta' Marija. Kienu kuntenti u koppja li jgħixu fl-armonija. Kienu jitkellmu b'imħabba u entużjażmu fuq xulxin. Qabel u wara x-xogħol, Henry dejjem sab lil Ines lesta biex tħejjilu l-ikel u tisimgħu. Ines kellha idejat ċari tal-imġiba tal-mara mar-raġel. Lil Cecilia Ines dejjem għalmita tirrispetta lill-missiera b'kull mod u manjera. Ines kienet taħdem għall-għaqda fil-familja, mhux biss bil-kliem iżda wkoll permezz tal-kitba tagħha. Fil-ħafna artikli li kitbet u li ġew ippubblikati hija tat pariri l-ommijiet biex l-raġel tagħhom ma jwarbuhx u jurih attenzjoni wara li jiġi mix-xogħol minkejja li hemm it-tfal. U ssiet kontra ħbiberiji żejda u skorretti bejn miż-żewġin u oħrajn. Hija kitbet: l-ewwel ħbiberija għandha teżisti bejn il-membri tal-familja, bejn l-omm u l-missier, bejn l-aħwa, bejn l-ulied u l-ġenituri. Hekk il-familja tkun unità u tgħix fil-għena u l-paċi. Ħeġġet lill-miż-żewġin biex jirrispettaw lill-ġenituri f'ħajjithom anki wara mewthom. Tat pariri biex il-kunjati jħobbu lil-żwieġ uliedhom bħalli kieku uliedhom stess. Hija stess baqgħet dejjem iżżur spiss il-familja ta' Henry. Kitbet biex il-ġenituri jifhmu u jgħinu liż-żgħażagħ. Kitbet fuq ekonomija tad-dar biex il-familja titaxxaq bil-kumdità mingħajr ħela. Kitbet kemm felħet biex iġġib paċi u għaqda. Il-koppja Henry u Ines Casolani kienet miftuħa għall-oħrajn, dejjem jippruvaw jgħinu lil batut, kienu jżuru lil morda fl-isptarijiet. Ines baqgħet tagħmel dan anki meta hija stess mardet gravament b'qalbha. Żaret anki lil dawk il-persuni li wrew qalb qibsa magħha. Kienu dejjem lesti li jissakrifikaw ruħhom għal ħaddieħor. Għalihom is-sagrifiċċju kien okkażjoni biex jagħtu glorja dejjem akbar lil Alla. Bil-karattru ferriħi tagħha u l-qalb kbira li kellha, in-nies kienu jfittxu lil Ines għal pariri u biex jiftħu qalbhom magħha. Henry bil-kariżma tiegħu ta' bniedem umli u bidjenti u skruplus fil-qadi ta' dmirijietu irnexxielu jiġbed lil sħabu tax-xogħol dejjem iżjed lejn is-sagramenti u dmirijiet spiritwali tagħhom. Qatt f'omru ma lissen kelma kontra ħadd. Iżda kemm Henry kif ukoll Ines dejjem stqarrew pubblikament l-oppożizzjoni tagħhom għal dak li hu ħażin.
Il-mibki l-Isqof Emeritus Nicole Kauki qal hekk dwar Henry u Ines Casolani. Kienu koppja ta' nsara ferventi, ta' sentimenti reliġjużi mill-aħjar, ta' nies ta' qalb tajba, lesti dejjem li jgħinu l-proxmu tagħhom kull meta tiġihom okkażjoni li jagħmlu opra tajba. Il-ferħ tagħhom kien xhieda tal-preżenza tal-mulej fosthom, maqudin fit-talb. Monsignor Lorenz Gatt ikkummenta: "Timpressjonak koppja hekk, li impressjonatni ħafna. Bniedem tal-età u l-esperjenza li kellu Henry Casolani meta tarah xhieda ta' fedeltà li ma tmutx lejn it-twemmin tiegħu, lejn martu u lejn bintu, lejn dak li jgħix dejjem għalih u mhux lest iħallih qatt. Daqqa ta' ħarta solenni lil ċerti elementi tal-kultura taż-żmienna." It-tnejn stinkaw biex il-Madonna tkun iżjed maħbuba minn kulħadd. Ines kienet tħobba wisq, ir-rużarju tal-familja ma fallewh qatt. L-aħħar kelmiet li lissen Henry kienu Madonna ħenna lina. Fuq kollox, dak li kien jispikka f'ħajjithom kienet l-imħabba kbira lejn l-Ewkaristija mqazza. Il-vista ta' kuljum, il-quddisa, l-adorazzjoni personali quddiem is-sagrament. Kif stqarru l-ħafna xhieda kienu maqudin mhux biss fis-sagrament ta' żwieġ imma fil-pratika kostanti tal-kelma tal-Alla. Henry u Ines Casolani imxew dejjem fuq it-tagħlim ta' Kristu. Ma kinux jiġġudikaw lil ħadd ieħor, kienu jaħfru u jinsew id-deni li kienu rċievu. Henry kien jgħid: "Aħfer, tpattix, offriha l-glorja tal-Alla." U pereżempju, int qiegħed issostni li dan ir-raġel ma jixtieqlek xi ġid, dan hu l-ħabib tiegħi. Ma qataw qalbhom qatt mill-ħnina tal-Alla. Meta marat, kull ma kien jgħid Henry kien: "Min jaf Kristu x'sofra." Ines sejħet is-sofferenza tagħha bukkett wart. Ines u Henry Casolani kienu l-ewwel edukaturi spiritwali ta' binthom Cecilia. Meta din l-unika wild tagħhom ta' 19-il sena daħlet soru, is-sofferenza li l-firda ġibet magħha qasmitilhom qalbhom, imma l-imħabba tal-Alla u biex ma jmorru qatt kontra l-volontà tiegħu li t-tifla berkuha u baqgħu dejjem isostnuha bit-talb fil-ħidma u l-missjoni tagħha. Naraw f'Henry u Ines Casolani eżempju li l-qdusija ma teżistix fl-affarijiet straordinarji imma tikkonsisti fli jkollok lil Alla f'qalbek, f'ħajtek u timxi fuq dak li jgħidlek Alla u dak li jixtieq hu. Hekk qal il-professur Father Maurice Emerian, Ġiżwita. Din il-familja Casolani, familja domestika skont il-Konċilju Vatikan it-Tieni, xandret bl-eżempju bil-ferħ u mingħajr daqq ta' trombi li l-familja hija teżor tal-Knisja, ġawra tas-soċjetà u tama tal-umanità. L-eżistenza u l-eżempju tal-familja Casolani hija prova li skont il-pjan ta' Alla il-familja hija il-qafas li fih il-persuna umana magħmula xbija tal-Alla titwieled, titrabba u timmatura fl-aqwa ambjent ta' mħabba. Meta Henry u Ines Casolani qorbu lejn it-tmiem ta' ħajjithom, aktar raw it-tama dejjema li kellhom fil-mulej tilħaq il-milja tagħha. Dwar dan, Patri Paul Cremona Dumnikan li kien l-Arċisqof ta' Malta kiteb hekk: "Il-ħeġġa li Henry Casolani kellu fil-qari tal-Iskrittura mqazza kienet tirrifletti il-ħeġġa li kellu fil-ħajja biex jgħix tajjeb u jagħmel it-tajjeb. Din l-istess sempliċità Kristjana baqgħet tidher meta hu stess kien marid ħafna u kien qiegħed l-isptar ftit qabel mar jiltaqa' mal-mulej fil-fiduċja li kellu fih. Ftit mumenti qabel ma ttajret lejn is-sema, Ines kellha l-kuraġġ tikteb: "I take record of God, in thee I have had my earthly joy." Imħabba qawwija għal Alla, qalb kbira għal proxmu, distak mill-ispirtu tad-dinja, dan ħadnu f'ħajjithom kollha Henry u Ines Casolani.